Kuntistabbli tal-Pulizija tressaq il-qorti akkużat bi stupru fuq uffiċjali tal-Pulizija oħra, fejn fl-awla infex jibki waqt li der quddiem il-Maġistrat Monika Vella. Il-kuntistabbli ilu li daħal fil-korp tal-Pulizija 3 snin u kien stazzjonat fl-Assa tal-Imsida. Fil-bidu tas-seduta, il-qorti ordnat divjet fuq l-isem tal-akkużat minħabba n-natura tax-xogħol tal-vittmi involuti f'dan il-każ. Il-kuntistabbli għandu 27 sena u hu residenti Ħażabbar. Jirriżulta mill-informazzjoni li għandu Net News li mhux l-ewwel darba li dan il-kuntistabbli żagħżugħ wettaq dawn l-allegati atti. Fil-fatt, sorsi qrib Net News qalu li dawn l-abbużi ilhom isiru. B'waħda mill-vittmi ssib il-kuraġġ li titkellem meta saret taf x'kienet għaddejja minnu kollega oħra. Kien malli dawn iż-żewġ uffiċjali tal-Pulizija li tkellmu flimkien li ttieħdet id-deċiżjoni konġunta li jsir rapport formali. Min informazzjoni oħra li waslet għand Net News jirriżulta li l-allegati abbużi saru kemm f'assa tal-Pulizija kif ukoll ġo karozza tal-Pulizija. L-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi, iżda ma talabx għal ħelsien mill-arrest u se jinżamm fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli. Sadattant il-qorti ordnat li l-akkużat jibda jieħu xi forma ta' kura. Il-qorti ordnat ukoll protezzjoni fil-konfront tal-vittmi. Id-difiża qed titmexxa mill-avukat Alfred Abela, filwaqt li l-Ispettur Joseph Busuttil mit-taqsima tal-Vice Squad kif ukoll mill-Ispettur Mark Merċieqa qed imexxu l-prosekuzzjoni.